L-editur maniġerjali tal-Malta Today, Xavier Balzan, kiteb dwar l-attitudni differenti li ħa mill-blogger nazzjonalista Daphne Caruana Galizia, li ikkopera mal-pulizija meta żvela l-iskandlu taż-żejt. Balzan qal li fl-istess ġurnata li f'Jannar tal-2013 żvela l-iskandlu taż-żejt mar mill-ewwel bil-fatti u d-dokumenti li kellu fidej ħand l-assistent kummissarju Michael Kassar biex tibda l-investigazzjoni. Al-kontrarju, Xavier Balzan qal li Caruana Galizia tispara mingħajr ma tipprovdi evidenza u tagħmel il-ħsara. Żied li huwa id-dritt tal-qarrej li meta jaqraw aħbar din tkun kredibbli u pruvata b'evidenza. Xavier Balzan li huwa wieħed mill-persuni li esperjenza l-kidba qarrieqa ta' Daphne Caruana Galizia qal illi ma jistax jemmina. Tkellem ukoll dwar l-aġir tal-kap nazzjonalista Simon Busuttil li dejjem jibbaża l-battalja politika tiegħu fuq il-kidba ta' Caruana Galizia. Sostna kif id-dibattitu ta' Xarabank kien opportunità ideali għal Simon Busuttil biex jipprova l-evidenza. Iżda f'dibattitu ta' satejn Busuttil ma ippreżenta l-ebda evidenza.